Fl-ewwel sessjoni tal-Konferenza Ġenerali tal-Partit Laburista, il-Prim Ministru iġeb mistoqsijiet dwar qatt ta' temi li huma kruċjali għall-iżvilupp ta' pajjiżna, fosthom l-edukazzjoni, fejn spjega kif issa wasal iż-żmien li l-għalliema jibdew jibbenefikaw minn sabbaticals imħallsa mill-Gvern. Fl-istess ħin tkellem dwar kif aktar tfal qed jattendu l-iskola wara miżura li daħħal il-Gvern maħsuba biex tajn familji foqra. Tkellem ukoll dwar il-miżuri li ttieħdu biex aktar persuni b'diżabilità jidħlu fid-dinja tax-xogħol. Jasal il-ġurnata illi min jiġi warajna jiftaħar li kien dan il-moviment illi daħħal id-dritt tal-persuni b'diżabilità illi jidħlu fis-suq tax-xogħol. Filwaqt li rrikonoxxa l-isfidi fil-qasam tas-saħħa, semma wkoll kif hemm oqsma fejn kien hemm suċċess. Jien nitkellem ma' n-nies, jien nirċievi mingħand in-nies, kulħadd qed jħoss li s-sitwazzjoni fil-pharmacy of your choice tbidlet dwar il-mediċini out of stock li n-nies qegħdin jisibu dawk it-tip ta' mediċini. U jien għalija naħseb dik hija riżultat importanti ħafna. Il-Prim Ministru Muscat tkellem dwar kif proġetti li jinsabu għaddejjin jew li huma ppjanati huma maħsuba biex inaqsu l-konġestjoni tat-traffiku. Bl-istess għan qed isiru wkoll riforma fit-trasport pubbliku. Il-Prim Ministru tkellem ukoll fuq il-ħidma li qed issir biex kull ma jmur tkompli tonqos il-burokrazija f'pajjiżna. Nista' nsemmilek figuri li dis-sena il-qatna il-kważi 7% tal-miżuri ġodda illi ridna nagħmlu sabiex innaqsu l-burokrazija. Ma l-ewwel wieħed qatt ma ħankun kuntent. Fadal ħafna xi jsir u nirrikonoxxiha li hija issue enormi. Dwar ix-xogħol il-Prim Ministru Muscat semma kif pajjiżna jrisaq lejn l-inqas livelli storiċi ta' qatt reali. Madankollu pajjiżna m'għandux jisrieħ fuq in-numri. Semma kif diversi kumpaniji barranin li jiġu Malta mhux qed isibu Maltin kwalifikati biżżejjed u għalhekk ix-xogħol qed jispiċċa jittieħed mill-barranin. Hawnhekk tkellem dwar l-Employability Index. Għażlu li tridu korsijiet, imma s-sena l-oħra minn għażel dan il-kors sab xogħol mal-ewwel. U minn ma bingħażel dan il-kors bata biss sab xogħol, jew sab xogħol f'qasam ieħor li m'għandux x'jaqsam, ma tindaħallux l-istudent x'jażel, qed tiddereġih, qed tiftaħlu għajnejh. Ma naqsitx mistoqsija dwar ir-referendum u l-elezzjonijiet lokali tal-11 ta' April. Il-Prim Ministru reġa' tenna l-pożizzjoni tiegħu favur il-kaċċa fir-rebbija filwaqt li ddeskriva l-elezzjonijiet tal-kunsilli lokali bħala elezzjonijiet diffiċli. Dan hekk kif il-Gvern bħalissa jinsab f'nofs it-terminu tiegħu filwaqt li fost il-lokalitajiet li se jivvotaw hemm dawk li huma viċin ħafna ta' xulxin fejn jidħlu il-voti bejn il-partiti. Hemm ukoll ta' lokalitajiet li tradizzjonalment għandhom maġġoranza nazzjonalista.